L-establishment nazzjonalista qed ikun fuq quddiem li jieħu ħsieb il-messaġġ tal-kap Bernard Grech, anki issa li qed jipprova jness il-fatt li l-kap nazzjonalista kien għamel snin twal ma jħallasx it-taxxa. L-ex-Chief of Staff ta' Austin Gatt u l-moħħ wara dħul tal-arriva f'pajjiżna, Manuel Delija, immonta kampanja kontra l-Prim Ministru, anki meta swaba jippuntaw lejn Bernard Grech li hu stess kien qal li ma ħallasx it-taxxa u l-vatt għal numru ta' snin. L-istess messaġġ bl-istess ritratt attakk fuq il-Prim Ministru użah Bernard Grech ftit wara li der fiċ-ċar li qed jikteb u jwassal dak li qalulu ma jaxxaqix għaliex inkella malajr isibu lil xi ħadd ieħor bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. It-tnejn filgħaxija f'kummenti lil ġurnalisti, il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li l-informazzjoni li Bernard Grech kien ilu snin ma jħallasx it-taxxa ingħatat lilu minn sors fil-Partit Nazzjonalista. L-informazzjoni li ngħatat lili li Bernard Grech kien ilu snin ma jħallas it-taxxa ingħatat minn sors ġewwa l-Partit Nazzjonalista. Bi kliem ċar il-Prim Ministru qal li huwa informa bin-nuqqasijiet fiskali ta' Bernard Grech lill-awtoritajiet kif huwa dover ta' kull ċittadin, f'dan il-każ lill-kap tad-Dipartiment tat-Taxxa Marvin Gertie. Il-Prim Ministru qal li huwa ma ddiskuta xejn dwar il-fatt li Bernard Grech kien ilu ma jħallas it-taxxa, iżda informa biss lill-awtoritajiet għaliex huwa dover ta' kull ċittadin li fejn jara nuqqas jinforma lill-awtoritajiet. Ma tlekx li ddiskut, għatlek informajtu b'dak li jien ġejt informat bih. Kif kelli jiena informajt lil Marvin Gertie b'dak li ġejt informat bih dwar il-fatt li Bernard Grech kien ilu snin ma jħallas taxxa minn ġo sors fil-Partit Nazzjonalista. Kont ċar ħafna fir-risposta tiegħi. It-Times kienet irrapportat li Bernard Grech kien investigat minn istituzzjoni ta' kontra l-frodi fit-taxxa wara li nstabu numru ta' irregolaritajiet u ordnawlu jħallas 17,000 euro f'pendenzi ma tal-VAT. Dan il-ħlas f'pendenzi ma tal-VAT kien każ separat minn pendenzi oħra li kellu ma tat-taxxa. Huwa kien imwissi minn tat-taxxa li kellu ħafna pendenzi fi ħlasijiet li jmorru lura sansitra għal 12-il sena. Bernard Grech kien ħallas it-taxxa wara li wera l-interess li jkontesta l-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Meta kien suppost skrutinizzat biex ikun approvat bħala kandidat għal kap tal-Partit Nazzjonalista, il-Kummissjoni li jarblitu kienet sansitra qalet li s-saga ta' Bernard Grech tat-taxxa u tal-VAT kienet inżammet mistura minn Grech u Bernard Grech kien ħeba l-istampa kollha tiegħu ma tat-taxxa. Is-saga ta' Bernard Grech kienet waslet għall-attenzjoni tal-Kummissjoni tal-Partit Nazzjonalista minn rapporti tal-medja. Issa Bernard Grech qed jipprova jagħti xturu billi qed iżomma l-messaġġ tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil li appoġġjatu biex isir kap. Bil-Prim Ministru Robert Abela jirrimarka li ma jifhimx il-fatt li f'daqqa waħda qed jiġi ġustifikat il-fatt li għandna kap tal-Oppożizzjoni li għamel snin ma jħallas it-taxxa. Intant il-Korp tal-Pulizija ċara li dak irrapportat f'The Sunday Times nhar il-ħadd li għadda dwar li l-Pulizija qed tistenna l-approvazzjoni tal-Prim Ministru biex toħroġ informazzjoni mill-mowbajl tal-Kap tad-Dipartiment tat-Taxxa jinkludi asserzjonijiet li mhumiex korretti. Brabta ma' investigazzjoni li qed titmexxa mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Finanzjarji, il-Korp tal-Pulizija saħaq b'mod ċar li mhuwiex minnu li l-Pulizija teħtieġ xi awtorizzazzjoni mill-Prim Ministru biex tikseb jew tanalizza mowbajl u apparat teknoloġiku ieħor. Il-Pulizija qalet li l-investigazzjoni li saret referenza liha mit-Times ilha mixja bla tfixkil anke bis-sem ta' maġistrat inkwirenti.